Is-sok tal-ġuri fis-seba' jum tiegħu ta' Jorgen Fenech l-aħħar akkużat bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia lura f'Ottubru tal-2017. 5 persuni l-aħwa George Walfred De Giorgio, Roberta Gius, Jamie Vella u Vince Muscat diġà jiskontaw sentenzi ta' bejn 15-il sena u omor il-ħabs brabta mal-istess omiċidju. Fis-sessjoni tal-4 filgħodu kompla u intemm il-kontroeżami tal-assistent kummissarju Keith Arnaud. Hawn l-avukat tad-diviża Gianella De Marco staqsiet jekk kienx elevat u investigat il-mobile ta' Lawrence Cutajar li dak iż-żmien kien il-Kummissarju tal-Pulizija, iżda Arnaud spjega li kien irresponsabbli mill-investigazzjoni dwar l-omiċidju u fuq dik il-bażi ma kienx hemm lok li dan jiġi elevat u jistqar li dwar il-leaks kien hemm investigazzjoni oħra. Dwar il-komplott li kien hemm fl-2015 biex tinqatel Caruana Galizia u li fih kien ġie implikat l-eks Ministru Chris Cardona, Arnaud qal kif dak il-komplott kien totalment differenti filwaqt li Cardona semma biss minn Vince Muscat il-koħħu u dikjarazzjoni ma ġietx korraborata. Id-difiża staqsiet dwar il-laptop ta' Caruana Galizia. Arnaud jixed li iben il-vittma Matthew Caruana Galizia kien għaddilhom l-informazzjoni minnu, iżda l-laptop mod fiżiku qatt ma kien fil-pussess tal-Pulizija. Imbagħad il-mistoqsijiet daru fuq l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Hawn ingħad li Arnaud kien jitkellem miegħu permezz ta' WhatsApp u kien ikellmu minħabba l-kariga tiegħu. Imbagħad jiġi ppreżentat messaġġ fejn Schembri kien qal li Arnaud dejjem kien mexa ta' raġel. Arnaud jgħid li hu dejjem mexa ta' raġel ma' kulħadd, inkluż l-akbar kriminali, għaldaqstant ħa pjaċir li xi ħadd għalhekk fuqu. Kien hawn li jesseduta waqfet tal-ftit ħin sakemm il-ġurati raw numru ta' dokumenti li ġew ippreżentati fil-qorti qabel saru d-domandi. Minn barra hekk Arnaud reġa' spjega li r-ritratt ta' Thelma ma' Schembri kien inżamm bħala prova mill-middleman illi kien imwerwer. Dwar it-tfittxija li saret fid-dar ta' Schembri Arnaud qal li kienu hu u l-Ispettur Kertzara minħabba li kienu l-uniċi tnejn li bqgħu jaħdmu mal-lejl fil-25 ta' Novembru tal-2019 meta bdiet dieħla informazzjoni ġdida dwar il-każ. Arnaud kien mistoqsi wkoll mill-prosekuzzjoni dwar leaks mill-investigazzjonijiet fejn xedt li kien hemm xi ħadd li kien ġie akkużat dwar dan, iżda ma setax isemmi ismijiet minħabba li l-każ għadu pendenti. Sa dan it-tant waqt li l-qorti kienet qed taġġorna l-avukat Andrew Borg Cardona magħruf bħala il-Boċċa spiċċa jitkeċċa mill-awla wara li beda juża l-mowbajl. Fis-sessjoni ta' filgħodu xedu wkoll is-Supretendent Antoine Cilja u l-Kontistabbli Malcolm Cefaj li kienu assistew fl-investigazzjonijiet fil-bidnija wara li daħlet it-telefonata li kien hemm karozza li splodiet fis-16 ta' Ottubru ta' 9 snin ilu. Fost l-oħrajn hawn ġew ippreżentati għatta ritratti li ttieħdu mill-Pulizija malli waslu fuq il-post. Is-seduta tal-erba' komplet ftit wara it-tlieta ta' wara nofsinhar wara waqfa ta' satejn fejn xedu l-espert forensiku barrani Marcel Van Baist u l-Brigadier Jeffrey Kurmi. Van Baist li għandu esperjenza vasta u jaħdem għall-Istitut Forensiku Olandiż ta' rendikont tal-ingaġġ u l-parteċipazzjoni tiegħu fl-investigazzjoni brabta mad-delitt u qal li fost l-involviment tal-assistenza Olandiża kien li identifikaw l-apparat li ntuża bħala bomba mal-vettura li waslet għal-mewt ta' Caruana Galizia u qal li l-konklużjoni kienet li l-bomba tpoġġi ġo karozza u mhux taħta. Fix-xhieda tiegħu li saret permezz ta' video conferencing il-Brigadier Jeffrey Kurmi li dak iż-żmien kien kap kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta għalli fil-karriera tiegħu speċjalizza fil-qasam tal-esplosivi minkejja dan qal li hu ma kienx aċċetta li jkun espert tal-qorti fil-każ u suġġerixxa li jinġibu esperti minn barra. Madankollu ntalab jinvestiga relazzjoni bejn każi differenti ta' bombi li saru f'pajjiżna mill-2005 sa meta rtira mill-Armata fl-2022 u spjega li l-manifattura tal-bomba li qatlet lil Caruana Galizia kienet simili għal tnejn oħra dawk li saru fl-attentati fuq Romeo Bone u Kevin Ellule. Tenna li din kellha żewġ switches biex min ikun qed jagħmilha jkun jisteħdem fuqha u anke jġorra bla periklu. Meta l-bomba titpoġġa f'posta dawn jingħalqu u bekk il-bomba tkun tista' tiġi attivata. Kurmi spjega li l-bomba f'dan il-każ u dik ta' Romeo Bone għandhom karatteristiċi simili fejn il-biċċiet tal-metall tal-kontenitur u rew kif dawn setgħu inħadmu mill-istess persuna. Il-ġuri se jkompli il-ħamis mid-9 ta' filgħodu.